Malta rreġistrat fost l-ogħla żidiet fir-rati tal-innovazzjoni fosthom il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħabbru l-Kummissarju Ewropew għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Carlos Moedas. F'rapport maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea ġie nnutat li fl-aħħar snin Malta kienet fost it-tliet pajjiżi li l-iktar irreġistraw żidiet fir-rati tal-innovazzjoni. Fost il-fatturi li kontribwixxew għal dan it-tkabbir hemm is-settur tal-blockchain. Dan kif Malti hija fost l-ewwel pajjiżi li qed jiżviluppaw u jirregolaw is-suq tal-blockchain, tant li l-esperti laqmu lil pajjiżna bħala l-Blockchain Island. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Silvio Xkembri laqa dan ir-riżultat u tenna l-impenn tal-Gvern fil-qasam. Aħna bħala pajjiż nibqgħu nibdew niġu meqjusa bħala dawk il-pajjiżi l-iktar avvanzati bħalma huma l-pajjiżi bħal Sweden, Norway u Denmark u allura aħna l-mira tagħna hija li bħala pajjiż ikun fost l-iktar pajjiż avvanzat mill-lat ta' riċerka fid-dinja. Is-settur tar-riċerka u innovazzjoni huwa importanti ħafna l-Unjoni Ewropea kif fl-aħħar snin ikkontribwixxa għal aktar minn 66% ta' tkabbir ekonomiku Ewropew.